Il-kollezzjoni li sena għannu l-lum ija Parisian Rude Biscuits. Dawn huma tip ta' galettini tal-lews. Dan it-tip. Faċli s-simi biex tagħmluhom, mhux xi ħaġa kbira. Issa nurikom anke kif insajruhom u nippreparawhom kollox. Jiena dejjem qed naħdem fuq il-ktieb. Il-miliet, cocktail party u ħelu. Hemm fejn hawn sezzjoni sabiħa ta' anki ta' tipi ta' galettini li intom tistgħu tagħmlu. Tistgħu żejnuhom differenti b'ċikkulata, ċirasa, lows, ġews. Ara intom issa tagħmluhom. Huma sempliċi ħafna li tagħmluhom. Irridu il-lows li ntrita, li rridu isu 240 gram, 120 gram jew inkella doppju, 240 gram. Intrita 240 gram icing sugar, senzon ftiti jena biex nkun nista. Mbagħad naġem bih. Oxra maħkuka tal-lumija, l-lumija mal-lows hija tajba. Hija ħafna tajba, jiena wieħed mill-li ngħidilek jista' jkun mal-lows tużaw x'affarijiet. Jew għas-senet wisq artifiċjali, però l-lumi mal-lows huwa ħafna u ħafna tajjeb. Nħokkuha fina, jiena għandi hawnhekk mimli. Nħawdu u l-konna bżonn żewġ abjad tal-bajt kbar kbar. Jekk ikunu żgħar, krita se jkunu wisq. Wadri inti itfa' l-ewwel tnejn. U mbagħad ara jekk ikollokx bżonn titfa' iktar. Jina hawnhekk għandi tnejn. Naġen tajjeb. Importanti illi t-taħlita ma tiġik radba ħafna. Jekk se tiġik radba ħafna, fl-aħħar se jkollok oġġett illi malli titagħmlu fil-forn se jiġik biskuttin, se jiġik artab ħafna. U dak ħaġa li aħna ma rridux. Naġnu dejjem sakemm nintegraw l-ingredjenti kollha. Mhix xi ħaġa diffiċli, ma jimportax billi taġnu bidejkom. Importanti li jdejkom ikunu ndaf. Aktar ma taġnu tirrealizzaw illi t-taħlita qiegħda tintegra tajjeb. U m'għandniex bżonn aktar bajt. Il-lows u l-icing sugar idub malajr u m'għandniex bżonn illi nagħmlu affarijiet oħra illi dawn jagħmlulna it-taħlita radba. Innatfu jdejna tajjeb, ħalli naħsluha. Innatfu mit-taħlitiet, nerġu naħslu jdejna, ħalli mbagħad nibdew naġnu it-taħlita. Meta t-taħlita tkollesta, kifini jemmek, kifini jaw t-taħlita, naġnuwa, niprofaw niġbru fuq il-mejda il-frak kollu li aħna għanna, unħalluwa laġina toqot. 8 minuti. Inrosso ftit icing sugar. U nagħmluha forma ta' ċilindru twil. Naqtaw. U nibdew inkebbu nagħmluhom blalen, ħalli mbagħad minn blalen nagħmlu
xi ħaġa oħra li rridu. Però l-ewwel nagħmlu forma ta' blalek, taraw kemm huma sempliċi. Importanti li tikollok naqra icing sugar. Ħalli ma jaħlulikx. U b'mitejn u 20 gram. Jew 240 ma nafx kemm hemm taħli qaraw sewwa r-riċetta. Tagħmlu ħafna u ħafna minn dam. Daw tistgħu sservuhom mal-kafè wara xi jikla. Isservuhom mal-kafè, tistgħu tagħmluhom u tippakkjawhom u anke tagħtuhom xi rigal. Tistgħu tagħmlu ħafna u ħafna affarijiet bihom. Tistgħu tagħmluhom ikkoloriti, però jiena niddejjaq illi l-lews nagħtuh xi kulur differenti, nippreferih ikun fl-istat naturali tiegħu u mbagħad ħalli nżidu affarijiet oħra, ikkoloriti miegħu. Il-lows jinħadem sabiħ. Dix b'karta forno. Mela issa aħna minnihom tondi, ħanerġa' naħseb idejja. Ħalli tkun nadifa biex nibda nispiċċo. Tagħmlu ifilqih karta forno, karta tal-forn, parchment paper. Huma tajbin, tistgħu anke terġu' tużawhom, mhux worth it għax pakkett fih ħafna. Mela minnihom tondi bl-għalen. Issa nibdew nafaq sa nafas ftit minn fuq jien u nagħmel fil-lira. Nagħmel fil-lira, ħalli mbagħad l-istess kif ikolli fid-dix. Inkun għamilt affarijiet oħra. Daw importanti li tiddu tagħmluhom ġurnata qabel. Jiena hawnhekk għandi dix lest illi ppreparajtu l-bieraħ, tħalluhom barra ma jiġrihom xejn. Ma jiġrihom xejn u barra minn hekk ikunu sbieħ kif nagħmlu. Se nagħmel ftit awwalin, ħalli nkebbibhom fil-pine nuts. Se nagħmel oħrajn tondi. U tara kif ikollok assortiment ta' xi trid u x'tiggosta. Oħrajn se nagħmluhom bil-ġews, se nagħmluhom bil-ġews u jista' jkun anke flaked almonds ukoll. Mela, ħalli nibdew. Se nagħmel biċċiet minnhom biċċirasa. Jiena ċirasa dejjem nippreferi ċirasa ħamra. Taraw kemm jiġu sbieħ. Daw se nagħmlhom il-pine nuts fuqhom. Mannix għalfejn nesaġeraw ħafna. Nafsuh, iridu nafsuh ftit. Jew inkella anke jekk nidilkuh bla bjatt tal-bajt. U
ويعبدنا ترى وكم يجوز بيخ لكم بلا بيت البيت وكل تستنك تام فتيت الماء بالسكر دوسن هاليوم توندي عند همسة ينحنش 1 2 3 4 رجنا يسو 25 واحدة من داون ال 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 كان الداور ال اللي عملنا الباريزيان روت بسكت داون هما لوس يفهمني بالمتلكم داو تريدو تخلوهم جورناتا يو المينو 8 سيار تستعملهم من كمين في الودو على الفلاشية وتخلوهم يقودو importanti li jridu joqogħdu tajjeb billa li x'inkella idubulkom ma jibqgħux żbieħ u allura ma jkunux jekk qed taraw tajjeb jiena għamiltom minn qabel u issa se nibda nsajjarhom jieħdu qisu 7-8 minuti forn madwar 200 grad, rridu nqogħdu attenti, illi la jinħarqulna u laqas jibqgħulna nejjin. Ejja naraw tajjeb, nżommu l-ħin u mal jiġu golden color noħorġuhom minn ġol form. Sa dattant nispiċċa. Dawn, nħallihom joqogħdu. Għal medin najdu dawk it-tmien sigħat x'imkien fil-kċina biex imbagħad insajru. U tarak ikollok xi ħaġa sabiħa anke għal wara l-ikel. Għal wara l-ikel jekk int għandek ikla ikla għal ħbieb jew għal familja tara kif tista' tipprepara xi ħaġa għal mal-kafe. Sajarniju, rridu nżommuhom bojot. Jekk se nagħmluhom u nsajruhom ħafna jibbisulna. Waldiri Parisian root biscuits insajruhom. Ma rridux nesaġeraw li nsajruhom bħal meta ngħidilkom inkella jistgħu jibbisu. Il-lews jista' jqarraq bikom ħafna meta intom tagħmlu il-lews u taħsbu taraw ħabjat. Taraw ħabjat. U taħsbu li għadu nej, wara ftit jibbisilkom u jiġu bżin ħafna. ħafna minnkom jagħmlu dan l-iżball anke meta jagħmlu l-korezima. Li jaħsbu li huma rotob fil-forn. Kollox jibqgħar tab. Allura rridu noqogħdu attenti li insajruhom b'mod tajjeb. U bħalma din taraw nistgħu nippreparaw dawn anki għal xi dinner li aħna nagħmlu, jekk aħna se nagħmlu xi ikla speċjali għal familja jew il-ħbieb, nistgħu nagħmlu dawn waħda kull wieħed biżejjed, tesegerawx. Aħna ħriġna mal 24 waħda. Voldri waħda sa tnej nallawdja. Però dawn isservihom mal-kafe. Bħala petit fours u ma sbieħ. Anki jekk inti magħhom tħallat xi ċikkulatini li inti kollok jew li tkun xtrajt, jagħmlu sabiħ. Però teseġerawx, mhux se nerġgħu nibdew wara l-ikla, se nerġgħu nibdew ikla b'dawn. Imma l-ikel irid ikun irpużat, irid ikun sabiħ u fuq kollox li ma jdejjaqniex illi niklu ħafna. U għalhekk dawn hija waħda, jekk ikunu tajbin iktar aħjar li tagħti waħda, ħalli t-toma tal-ikla kollha tkun ibbażata f'dik il-ħelu li kunu ħadna bil-lews fl-aħħar tal-ikla. Inselmilkom.